Dan huwa il-mudell mibni mill-bidunet tal-magna tal-vapur tal-art li huwa wieħed mill-attrazzjonijiet waqt wirja li qed tittella fis-sala Sir Robert Samut fil-Furjana mill-Malta Railway Foundation waqt l-edizzjoni ta' din is-sena ta' Ġenna ta' Ġonna. Din hija sessjoni fejn jidhru qatt ta' modelli ta' vetturi kummerċjali antiki li konna naraw fit-toroq Maltin fl-imoddi fosthom tal-pitrolju, tal-ħaxix, tal-ħut u tal-ġar tal-amara. Dan huwa modell ta' Van Comer ta' Rediffusion li huma ammar b'sett tat-television bl-ikona tax-xandir il-mibki Victor Aquilina fuqu u sett antik ta' Rediffusion. Dan huwa kanun modell Garrison Gun u dawn huma steam engines b'movimenti differenti vertikali u orizzontali u b'dawk b'ċilindri li jduru. Hawnhekk wieħed isib anki modelli ta' lokomottivi u żewġ modelli tal-istazzjon tal-ferrovija, wieħed tal-imtarfa u ieħor ta' Birkirkara. Insibu wkoll diversi minjaturi ta' binjiet storiċi marbutin mal-vapur tal-art maħdubin bl-idejn bil-ġebla tal-Franka, biċ-ċnagen b'qies ta' ftit iktar minn ċentjeżmu. Sabiħ ammensi għal-wirja tal-alloġġi antiki tal-epoka tat-tram u l-ferrovija fejn saħansitra jispikkaw lajnejn fir-replika ta' John Bull. Tkellimna mal-fundatur u ċermen tal-Fondazzjoni Malta Railway, Paul Gallia, dwar x'wieħed jista' jara barra din il-wirja. Ikonna miftuħa il-mina tal-ferrovija, parti minna fej kien hemm l-istazzjon, l-unika stazzjon taħt l-art tal-vapur tal-art ġewwa il-Florjana. Ikonna niżlu n-nies, infemmuhom x'kien hemm u x'hemm. U żgur illi jieħdu pjaċir jaraw li fl-imoddi 140 sena ilu meta bdiet topera il-ferrovija konna avvanzati ħafna diġà.